Għaddejja ħidma kontinwa biex tissaħħaħ il-liġi kontra drogi. Fil-fatt għalkemm il-ħidma tal-iskwadra ta' kontra droga qed tħalli riżultati, hemm sfida ġdida, dik ta' drogi sintetiċi. Dan għaliex il-liġi ma tarafhomx u ma tikklassifikax dawn id-drogi. U għalhekk ma jistgħux jittieħdu passi kriminali kontra min ixerridhom. L-assistent kummissarju responsabbli minn din l-iskwadra Dennis Tewma spjegalna xi żviluppi hemm pjanati. Hemm pjanijiet jiġifieri hemm commitment biex nippruvaw tinħoloq liġi li tinkwadra u tenveloppja il-droga sintetika daw il-legal highs għax huma il-verità hija di forsi peress li jiġu prodotti ħafna huwa diffiċli biex tlaħħaq magħhom fuq leġiżlazzjoni biex tikkontrollhom kollha. Allura l-leġislatur irid jipprova jagħmel modifiki jew liġi ġdida li tieħu ħsieb daw il-modifiki kimiċi li jagħmlu. Tewma jgħid li jekk kif inhi magħmula mill-bniedem id-droga sintetika tagħmel ferm iżjed ħsara minn droga oħra. Spjega li kull ma jmur dejjem qed isiru popolari siti u profili fuq siti soċjali li jippromovu l-beħ ta' droga. Għalhekk meta jidħlu rapporti dwar dan il-pulizija tinvestiga minnu fih. Mill-investigazzjoni li kollha nagħmilna, thanks ukoll l-għajnuna li jtuna l-Cybercrime Unit, għax ovvjament jidħlu affarijiet ta' IT u ta' computers, ir-riżult għandna li pereżempju s-sors, l-IP address, is-sors ta' dik l-informazzjoni kien ġej minn pajjiż fl-Afrika, Niġerja jew l-Uganda. Issa ovvjament meta titkellem ma' law enforcement agencies barra minn Malta, u anki aħna stess nafu daw il-pajjiżi sfortunatament ħafna drabi jkun hemm scams joriġinaw minn daw il-pajjiżi. Spjegarna li ħafna mid-droga tiġi minn barra l-Ewropa. Bi-Spanja, il-Portugal u t-Turkija ikunu l-pajjiżi ewlenin li minnhom jgħaddu tunnellati ta' sustanzi. U għalhekk li l-ġlida kontra droga qed tittieħed biżjed serjetà fil-for Ewropea. Dan anke permezz tal-Europol. Il-kokaina li naraw fl-Ewropa 99.9% ġejja mis-South America. Il-Marokk huwa l-ikbar produttur tar-rasa tal-kannabis. U mbagħad għandek l-Afganistan u l-environs fejn tidħol l-eroina. Issa, jekk tgħidli fuq droga sintetika bħal l-ecstasy u hekk, fl-Ewropa hemm diversi żoni fejn tiġi prodotta droga sintetika. Iżda x'qed iwassal sabiex din l-iskwadra tagħmel dawn il-qabdiet kbar ta' droga fosthom riċentament ta' 18-il kilo. Li tikkonċentra li tagħmel il-homework sew, tipprova tidentifika l-ħuta l-kbira, u ovvjament tikollok il-paċenzja u l-kostanza u anki element ta' fortuna biex fl-aħħar mill-aħħar tibni l-istampa li mbagħad tkun tista' meta tattakka sortu, meta tagħmel ir-rejd, meta twaqqaf il-persuna kollok eżitu pożittiv.